Għal darb'oħra bħal kull nhar ta' Ħadd, fl-intervista tiegħu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela nesa l-problemi li qed jaffaċċja pajjiżna u nfex fi ftaħir mingħajr ma jagħti każ il-bżonnijiet tal-poplu Malti, turija ċara ta' Prim Ministru li huwa maqtugħ mir-realtà. Waqt l-intervista ta' madwar 40 minuta, Robert Abela konferma li hu favur il-proġett tal-jot marina f'Marsa Skala u saħaq li din is-sejħa għal dan il-proġett mhux se tkun qed tiġi rtirata. Ma nistgħux aħna bħala pajjiż nieħdu id-direzzjoni li ngħidu le għal kollox. Dan minkejja diversi appelli li qed isiru anke minn esponenti fih dan il-Partit Laburista. Robert Abela refera wkoll għal kwalità tal-ħajja u fid-dadija ta' ftaħir naqas milli jsemmi l-pjaga tal-għoli tal-ħajja li qed tkun ta' pis qawwi fuq il-poplu Malti wawċi, tant li diversi familji u individwi mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u qed jispiċċaw f'punt fejn lanqas ikunu jistgħu jixtru l-affarijiet essenzjali għal ħajja ta' kuljum. Dwar il-ftuħ tal-iskejjel, Robert Abela reġa' ma taleb da' indikazzjoni dwar kif dan se jseħħ u għalhekk qed iħalli kemm lill-edukaturi wisq aktar lill-istudenti u lill-ġenituri fil-għama u f'sitwazzjoni ta' inċertezza. Waqt l-istess intervista Abela naqas milli jsemmi wkoll x'se jiġri mill-Ministru Żammit Lewis issa li għaddew ġimgħat minn meta sar magħruf li bagħat lil Jorgen Fenek ċertu messaġġi meta kien diġà magħruf li hu s-sit ta' 17 Black. Messaġġi li kienu jinkludu stqarrijiet bħal I miss you u li dawk li votawlu kienu ġaħan. L-intervista u l-istess retorika li uża Robert Abela kompli turi kemm huwa Prim Ministru maqtugħ mir-realtà tal-ħajja li jgħixu l-Maltin u l-Awċin u li moħħu biss fil-ftaħir u l-poter.